41 kandidat se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni għal 6 siġġijiet allokati għal Malta fil-Parlament Ewropew. Il-Partit Nazzjonalista għandu lista ta' 10 kandidati li qed jikkontestaw f'ismu. Dawn huma Peter Agius, Roslyn Borch, Dione Borch, Michael Briguglio, David Casa, Michael Merċiqa, Roberta Mezzola, Frank Psajla, David Stellini u Francis Zamid Dimek. Il-Partit Laburista ħareġ 14 il-kandidat, fil-waqt li 6 partiti żgħar u listi ħarġu 12 il-kandidat bejniethom. 5 kandidati oħra ħarġu għall-elezzjoni bħala indipendenti. B'differenza ta' elezzjoni ġenerali jew elezzjoni ta' kunsilli lokali, il-kandidati ma jkontestawx distretti jew lokalitajiet, iżda jkontestaw fuq livell nazzjonali. Għaldaqstant il-kwota tkun waħda nazzjonali. Fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2014, il-kwota kienet ta' ftit inqas minn 36,000 vot, preċiżament 35,979. Ir-riżultat f'Malta u fil-pajjiżi membri l-oħra tal-Unjoni Ewropea jiddetermina li ma jkun l-ikbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew u li eventwalment jaffettwa min se jkun il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Il-Partit Nazzjonalista u membru tal-Partit Popolari Ewropew, il-PPE, u ċermen tal-PPE, Manfred Weber, u l-kandidat tal-istess partit għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea. Manfred Weber se jkun Malta l-ħadd li ġej fejn se jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.